Illum it-tifkira ta' San Martin de Porres reliġjuż. Iben l-art kbira tal-Peru, Martinu twilet minn missier ta' Karnaġġjan abjad u nobli u ta' Karnaġġjan iswed li kienet skjava. Dillhom rabbiet lil Martinu fil-biża ta' Alla. Missieru bagħtu jistudja l-mediċina u naqraw li San Martinu ħadem il-professjoni tiegħu ta' tabib fost it-tifħir ta' kulħadd u l-aktar tal-foqra. Tant kien umli li meta daħal mal-patrijiet Dominikani tal-Belt tal-Imma ried li jibqa' għajk u minnu fih ingħata għall-ħidma ta' infermier tal-kunvent, iżda kien jilqa' l-morda kollha li kienu jfittxuh. Flimkien ma' oħtu fetaħ sptar għalihom, waqqaf dar għat-tfal orfni u kien jagħti ikel ta' kuljum lill-fqar. Kellu qalbu tad-deheb, kif qal darba l-Beatu Papa Ġwan 23, dan il-qaddis bi kliemu u bl-eżempji tal-imġiba tajba tiegħu ġibed ħafna nies għal-għand Alla. Tisemmew il-Knisja llum lil San Martin de Porres jitenni l-kelmiet: Mulej, inti s-sem ta' wirti u ta' xortija, inti żżomm fidejk xortija. Il-kejl tani art li taxxaq, is-sem li messni u tassew għal qalbi.